Kienu għal-ħabta ta' 2:30 ta' 3 filgħodu x'kien l-Ispettur Jason Sultana stazzjonat fid-distrett ta' Sliema għam maħsuta kif xi ġirien informaw li kellu l-karozza tiegħu qed taqbad. Il-karozza tal-għamla Mitsubishi Colt kienet ipparkjata fi triq Patri Magri l-Ħamrun. Il-pulizija marret immedjatament fuq il-post fejn issejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili illi irnexxilhom jikkontrollaw in-nirien. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. Mill-investigazzjonijiet illi saru jirriżulta li xi ħadd kisser waħda meħġiġiet tal-karozza u wara illi ferrex likwidu illi jaqbad taħ in-nar. Nifhmu li l-pulizija tinvestiga dan il-każ kif mhux qed ikun esklużi li dan seta' seħħ brabta mal-investigazzjonijiet illi l-ispettur għamel fl-aħħar ġimgħat. Dawn l-investigazzjonijiet waslu sabiex l-ispettur kisser ċirku ta' flus folots f'dik magħrufa bħala black money. Solva wkoll qatt ta' serqiet minn stabilimenti u djar privati, kif ukoll każ ta' stupru u traffikar ta' droga fost l-oħrajn. Il-każijiet kollha seħħew fid-distrett li huwa responsabbli għalih. Blat vandalu fuq il-vettura tal-Ispettur Sultana ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Gabriel Lavella illi ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija fuq dan il-każ għadhom għaddejjin.